Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni nnota kif iċ-ċittadini Ewropej, inkluż dawk Maltin, iħossuhom il-bogħod mill-Unjoni Ewropea. Dan skontu għaliex fost oħrajn fil-każ tagħna l-poplu Malti ħareġ diżappuntat bin-nuqqas ta' azzjoni tal-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Tenna li l-istituzzjonijiet u l-politiċi nazzjonali Ewropej ma jistgħux jinjoraw tħassib tan-nies dwar l-immigrazzjoni. Qal l-influss ta' migranti tal-aħħar ġimgħat jagħtina l-opportunità li sa fl-aħħar nagħmlu dak li misna minna snin ilu. Sa dan it-tant qabel bdew jitkellmu l-mexxejja l-Speaker Angelo Farrugia ta' elenku l-istorja ta' pajjiżna u spjega kif Malta dejjem uriet li hija l-post fejn il-pajjiżi madwar id-dinja jistgħu jsibu pożizzjonijiet komuni. Tenna dwar l-importanza tal-Valletta Summit li jeħtieġ jgħin lil pajjiżi involuti biex jitrattaw il-problema tal-immigrazzjoni b'umanità li ma bħala. U anki tkellem dwar l-importanza tal-Parlamenti Nazzjonali tal-Istati Membri u qal li dawn għandhom ikollhom iktar irwol ewlieni minn dak stabbilit fit-Trattat ta' Lisbona.